Għatta uffiċjali tal-Pulizija sejħu fit-triq Ertin-Naħal fil-lokalità Kwieta ta' Ħalsafi biex jintervjenu f'appartament fejn persuna kienet imbarrata ġewwa. One News kien preżenti għal din l-azzjoni mill-forzi tal-ordni għal ħabta tal-11 ta' filgħodu waqt li nagħlqet ukoll it-triq jirriżulta mill-ewwel informazzjoni miksuba minn fuq il-post li persuna allegatament għeddet lil ġar tagħha b'arma tan-nar. Minkejja dan kellim għall-Pulizija ma kienx f'pożizzjoni li jikkonferma dan u mill-informazzjoni disponibbli jirriżulta li raġel kien qed jirreżisti s-sejħiet tal-uffiċjali tal-Pulizija li marru biex jarrestaw b'mandat ta' arrest maħruġ fuq ordni tal-qorti. Appena r-raġel irrifjuta li jiftaħ il-bib u allegatament beda jedded barma tan-nar, saret sejħa għall-għajnuna minn taqsima tar-Rapid Intervention Unit li fi ftit ħin waslu fuq il-post. Waqt li l-ħemda tar-raħal inkisret bi preżenza qawwija ta' pulizija armati u vetturi tal-ordni, din l-operazzjoni delikata waslet għall-arrest tar-raġel. Dak il-ħin ukoll stajna ninnotaw li l-Pulizija jelevaw center li allegatament kien fil-pussess tar-raġel. Il-kellim tal-Pulizija wkoll għalinna li l-operazzjoni saret taħt prekawzjoni la darba jirriżulta li r-raġel għandu xi armi rreġistrati fuqu. Żied jgħid ukoll li minkejja li għall-bidu r-raġel ma bedix jikkopera u saħansitra ma rridx jiftaħ il-bib tar-residenza tiegħu, spiċċa jċedi f'dejn il-Pulizija ftit tal-ħin wara.